Il-prezzijiet tal-enerġija fil-Ġermanja tant huma għoljin li waslu biex kumpaniji jikkunsidraw li jitilqu kompletament mill-pajjiż. Dan intqal mill-kap tal-Federazzjoni Industrijali Ġermaniża Siegfried Ruswurm f'intervista mas-sit tal-aħbarijiet Amerikan CNBC u qal ħafna minn negozji Ġermaniżi qed ikollhom riżultati aħjar fil-livell globali milli f'pajjiżhom stess fejn iħabbtu wiċċhom ma' dawn il-prezzijiet tal-enerġija u qal li b'dawn il-prezzijiet tal-enerġija il-kumpaniji ikollhom jaffaċċjaw pressjonijiet addizzjonali. Din il-kriżi tal-enerġija bdiet is-sena l-oħra kkawża l-invażjoni Russa fl-Ukrajna li waslet għal żieda kbira fil-prezzijiet tal-enerġija. Il-Ġermanja għaddejja minn din il-kriżi tal-enerġija flimkien ma' pajjiżi Ewropej li qabel il-gwerra fl-Ukrajna dawn il-pajjiżi kienu dipendenti fuq il-gass minn Russja. Is-sanzjonijiet tal-Unjoni Ewropea kontra Mosca waslu biex ir-Russja bdiet tnaqqas il-provvista tal-gass għall-enerġija u din iż-żieda fid-domanda u n-nuqqas fil-provvista waslu għal żieda qawwija. Ix-xahar li għadda sena sħiħa wara li bdiet din il-kriżi, il-Gvern Ġermaniż ħabbar pjan ta' madwar 4 biljun euro kull sena sabiex jissussidja il-prezzijiet tal-enerġija għan-negozji f'dan il-pajjiż. Dan l-akbar stat membru tal-Unjoni Ewropea qed jaffaċċja wkoll riċessjoni fl-ekonomija tiegħu hekk kif il-prodott gross domestiku niżel taħt iż-żero waqt li l-medja tkabbir ekonomiku hija inqas minn 3%.